Sentejn oħra l-metodu ta' kif jinħadmu l-marki tal-eżamijiet tal-matrikola se jinbidel sabiex għall-ewwel darba l-istudenti se jkunu jistgħu jiksbu sa 20% tal-marka għal kull suġġett mix-xogħol li jkun sar fl-iskola. Għal dan id-direttur tal-Bord tal-Medsek Dario Pirotta li spjega li minħabba din il-bidla se jingħata aktar pis lix-xogħol skolastiku u l-eżamijiet kollha tal-matrikola se jibdew isiru fl-aħħar tat-tieni sena tal-kors. Fl-imsens kif għatlek sandaħlu sistema ta' school assessment, assessjar li jisir fl-iskola, li sa jagħti sa 20% għal-marka finali. L-istudenti, jew il-programm aħjar kif għatlek huwa iffukat fuq il-formazzjoni tal-istudent. Ma rridux l-istudenti ikunu moħħhom biss biex nagħtu l-eżamijiet, allura huwa tajjeb li l-istudenti jistgħu jagħtu jew ipoġġu għall-eżami fl-aħħar tat-tieni sena. Dwar l-eżami fl-oqsma tal-erf jew kif inhu magħruf aħjar Systems of Knowledge li s'issa kien obbligatorju għal kulħadd, Dr. Pirotta qal li dan is-suġġett se jibda jiffoka aktar fuq il-komunikazzjoni u l-ħiliet tal-ġurnata tal-lum u l-eżami tiegħu se jispiċċa u jinbidel f'assessjar kontinwu li jsir tul il-kors. Fost l-aktar proposti li qajmet diskussjoni kienet dik li kull student se jibda jkollu jistudja l-sien barrani mill-barra l-Malti u l-Ingliż. Pirotta spjega li b'din il-proposta il-Medsek se tintroduċi suġġetti ġodda li jiffukaw fuq l-aktar elementi bażiċi tal-lingwa. Sentej oħra, ġifieri fl-2021 studenti li bdew is-sixth form ikollhom bżonn jitgħallmu l-lingwa barranija. Minn sena oħra se ndaħlu xi suġġetti oħrajn, jiġifieri profiċenza fil-lingwa f'erba' lingwi li huma differenti milli għandna bħalissa. U dawn l-erba' suġġetti jassessjaw l-istudenti fuq il-ħiliet, l-erba' ħiliet tal-lingwa. L-espert tat-tagħlim tal-lingwi Dr. Mario Paċ spjega li huwa importanti li studenti jkollu għarfien bażiku ta' lingwa oħra apparti il-Malti u l-Ingliż. Fakkar li s-suġġetti l-ġodda se jiffokaw fuq l-aktar elementi bażiċi importanti tal-lingwa magħżula. It-tagħlim tal-lingwi ħajkunu fuq profiċenza. Meta nitkellmu fuq profiċenza ġifieri kif wieħed jikkomunika b'lingwa barranija. Kull lingwa hija maqsuma f'erba' ħiliet bażiċi u ħadd importanza ndaqs lil dawn l-erba' ħiliet. L-erba' ħiliet huma il-mitkellem, il-qari, il-kitba u s-smieħ. Jiġifieri f'dan il-kors f'livell intermedju, livell 4 tal-Malta Qualifications Framework, mhux ħajkun hemm letteratura u kultura imma ħajkun iffokat l-iktar fuq komunikazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.